Inħobbok nan. Dan huwa proġett imniedi fid-dar ta' matul il-jum l-anzjani fiz-Zejtun fl-okkażjoni tal-ftuħ ta' skola sajf 2011. Proġett li permezz tiegħu tfal mill-iskola primarja taż-Zejtun addottaw anzjan jew anzjana. Bil-għan li minn żmien għal żmien it-tfal jibqgħu iżuruhom u jitkellmu ftit magħhom. Ħaġa speċjali ngħinu lin-nies u xi ħaġa rispett għalihom ngħinuhom. Xi ħaġa sabiħa li ħanadottaw anzjan u niġu narah kuljum biex ikollu min jiġi jarah. Għalunna kienu laqqawna l-iskola kien hemm xi tlieta kellhom fuq it-93, ġifieri kienu ilhom laqqu l-gwerra sew. Ġejna hawnhekk biex nadottaw anzjan jew anzjana. Il-boys ħajadottaw anzjan u l-girls ħajadottaw anzjan. Dan il-proġett qed jittella mill-Kunsill Lokali taż-Zejtun, l-Iskola Primarja u d-Dipartiment Servizzi għall-Istudent bħala parti mis-Sena Ewropea tal-Volontarjat. Ta' kull sena aktar minn 3000 tifel u tifla jipparteċipaw fi skola sajf li din is-sena tiftaħ nhar il-ħamis 14 ta' Lulju.